Fiz-Zmien Lura Fiz-Zmien Pajis motiqa Millina fin Millina fin Titħabek mija Bla matrit U kem nishtit Ara l-ftit Li jerġa dak iż-żmien Album ritratti Lura Fiz-Zmien Lura Fiz-Zmien Pajis motiqa Millina fin Millina fin Titħabek mija Bla matrit U kem nishtit Imbara l-ftit Li jerġa dak iż-żmien mil-ġdid Li jerġa dak iż-żmien mil-ġdid Nisalmilkom u nilqakom għal din is-sensiela ta' programmi Lura Fiz-Zmien. Programm li seħodna lura, fit-tifkiriet, lura fin-nostalġija, programm li nissel bissima u kultant anki forsi xi dema. Programm li żgur irridu natukom pjaċir b'dak kollu li se norukom. Min jaf kemm minnkom se jaraw ritratti, se jaraw filmati u jgħidu ijin niftakru dak hekk. Kif inbidel illum. Nirringrazzjakom li qaltuna ġewwa dalkom. Illi se tilqawna kull nhar ta' tlieta u anki dawk li jilqawna matul ir-repetizzjonijiet nhar ta' erba fl-erba' u nofs eżatt wara Left Living Show u anki nhar ta' tnejn fid-disa ta' filgħodu. Aħna kif diġà għandu ngħidu se nibdew inkunu magħkom kull nhar ta' tlieta fid-disa ta' filgħaxija. Għalhekk nitolbukom illi dan il-ħin tpoġġu bil-qiegħda ferraw dik id-daqsxej kafè ukoll xi biskuttin għal min jista' jieħdu u ħodu pjaċir magħna. Nisperaw illi daw il-sensiela ta' programmi jkunu programmi ta' divertiment. Programmi illi anki il dak li forsi jinsab fis-sodda inġibulu daqxej tifkiriet bid-bissima un nessuħ daqxejn il-momenti li mhumiex daqshekk pjaċevoli fil-ħajja. Però x'se naraw illum? Intom tafu tajjeb, segwejtuni wkoll diġà fuq dan l-istazzjon fi programmi dwar il-Ferrovija ta' Malta, magħruf aħjar bħala Il-Vapur Tal-Art. Grazzi għal-mod kif il-qajtuna f'dawk il-programmi. Huwa grazzi għal dawk il-programmi illi ntlabna biex nagħmlu din is-sensiela. Nisperaw li ma niddiżappuntawkomx. Uħsibna lek biex fl-ewwel programm, l-ewwel m'aħna se norukom huwa dokumentarju dwar il-Vapur Tal-Art. Dokumentarju illi jien flimkien mal-kollega tiegħi Pola Zoppardi għamilna fl-2010 għan-Notte Bjanka. Li appuntu din is-sena se tinżamm dal-weekend li ġej. Ħalli mmorru lura 10 snin ilu f'din il-produzzjoni, però se noħdukom fi żmien meta bdiet il-ferrovija. Il-ferrovija operat bejn l-1883 u dan qed taħdem sa l-1931. Gawdi l-arja bil-vapur tal-art Mill-istazzjon ta' birkir kara tilallejn ħattar Fil-kampanja bini kważi xejn Firxen il-eli jitbaxi dawn lajnejn Niftakar kont għad nizar ta' xi seba' snin U kont irkibt mill-inqas 5-6 darbiet fuqha. Konna morru l-imdina, il-mamma tiegħi kienet toħodna hemmhekk. Ejja
u kienet tifel ta' dik l-età exciting ħafna ħiga. Konna nikbu mill-belt, niżlu dak il-kanal hemm taħt għal-Yellow Garage. Hija u meta dana kienna morru lejl imdina. Ma niftakarx kemm kienet iddum, imma kull stazzjon li kienet da kienet iddum ħattella n-nies u dan. Ma m'għandix għaddem idea ta' kemm kien il-ħin li ta' sarsem. Ma kien sabiħ ħafna dak it-trip fija. Għaddew kważi 130 sena minn dul pajsaġġ Malti u l-Maltin kienu daqu l-ferrovija, jew kif kien magħruf, il-Vapur tal-Art. L-ewwel vjaġġ kien sar fi 28 ta' frar tal-1883. Anke jekk fuq il-karta, l-ewwel proposta li qatt sar kienet minn ċertu J. Scott Tucker fl-1870. Sa tliet snin wara trisqu żewġ proposti oħra, waħda mill-Maġġur Hutchinson u l-oħra minn ċertu Edward Rosenbusch. Il-koll rridu joħolqu mezz ta' trasport aktar effiċjenti u modern għal dawk iż-żminijiet. Il-ħsieb warajh li jkun hawn mezz ta' trasport daqsxejn iktar avvanzat milli kien hawn, ħa ngħidu kif inhi, qabel ferrovija, l-uniku mezzi ta' trasport ta' Malta kienu jew bil-mixi, jew fuq xi karettun, inkella għamm kien jiflaħ ħallas, kien jikri karozzin, ma kienx hawn mezzi oħra ta' trasport. L-idea tal-Vapur tal-Art naturalment oriġinat mill-ħakkim Angliżi li kellna biex ngħidu hekk. Fil-fatt l-ewwel kumpanija Angliża kienet, ma kienx involuti Maltin fija vol dieri. Għal xi raġuni iżda il-Kunsill tal-Gvern hawn Malta spiċċa sabiex jiżan biss il-proposti ta' Hutchinson u Rosenbusch. Ftit wara, Hutchinson kien irtira l-proposta tiegħu, kien fatal biss dik ta' Rosenbusch. F'Ġunju tal-1879 inħolqot il-Malta Railway Company Limited, kumpanija privata, beda x-xogħol sabiex jinbnew l-istazzjonijiet, il-linji tal-ferrovija, is-sisien, l-embankments u l-pontijiet. Il-linji tal-ferrovija li kienet waħdanija kienet tibda mill-Belt u tieħu sa Notabile taħt it-tela tas-Saqajja Rabat. Kienet twila ftit aktar minn 10 kilometri u nofs. Għal dak iż-żmien, l-1880, il-mina li trifdet minn taħt is-swar tal-Belt għal taħt il-Fosos sakemm żbukkat il-Furjana bis-swit il-ġnien ta' San Filippu kienet titqies bħala biċċa xogħol ta' inġinerija mill-akbar. Kienet twila 1000 jarda fuq 900 metru. Bdew iħafruha miż-żewġ mlati. Mill-faċċata fejn sa ftit ilu kien hemm il-Yellow Garage sa swar rib bib il-bombi. F'nofs triq fl-inħawi tal-Mal kienu sabu ġibjun taħt l-art ta' żmien il-kavallieri. Kellhom iduru miegħu. Minkejja dan u mingħajr ebda għodda moderni, iż-żewġ mini tlaqgħu flimkien. Id-differenza kienet biss ta' ftit ċentimetri. Bħala medja, fuq kull mil ta' infrastruttura sabiex tinbena l-Ferrovija ta' Malta, dak iż-żmien kienu jintefqu mal-10,000 lira sterlina. L-inaugurazzjoni tal-linja kienet saret nhar 28 ta' frar tal-1883 fost pompa li ma bħala. Ir-rotta tiegħu kienet li mill-terminus kien naturalment il-Belt fid-dik. Però il-bini tal-istazzjon kien fuq fejn kien hemm l-Opera House, il-bini propja, mbagħad kien hemm rampi jieħdu għal isfel għal fuq il-platform u minn hemmhekk kienet tgħaddi underground taħt il-Furjana kollha. Taħt il-Furjana kienet tgħaddi underground. Difatti jekk wieħed josserva fuq il-bankina li hemm fejn il-fosos tal-Furjana, hemm xi spralli, hemm xi tlieta kien isejjer żball illi kienu bħala ventilation għat-tan li kien hemm taħt. Issa ej kienet toħroġ minn fej il-bombi. Mbagħad hemmhekk kien hemm bridge li kien jaqsam Princess Melita Road, tiġbed għal wara ta' Braxia Cemetery, tibqa' sejra lejn il-Mailand u tasal fil-istazzjon tal-Hamrun. L-istazzjon tal-Hamrun kien wieħed kbir ħafna mhux bħall-oħrajn.
Difatti jemmek kien hemm il-workshops, ċertament inanżemmek kienet issir. U anke l-trains għal bil-lejl jieqfu hemm, hemmhekk kien it-terminus l-aħħar wieħed fil-ogħdu fl-għaxija. Issa imbagħad mill-ħamrun kienet tgħaddi minn fejn illum ngħidula b'Sajla Street u tasal fl-istazzjon ta' Birkirkara fejn qegħdin illum. Minn hawnhekk kienet tibqa' sejra għax-xaqliba ta' Sant' Anton, hemmhekk kien hemm embankment li jiġu wara l-Korintja u titlaf imbagħad taqsam Birkirkara rgħod fuq bridge. Kien hemm bridge hemmhekk u tibqa' dieħla fl-istazzjon ta' ħattar. Issa l-istazzjon ta' ħattar kien nistgħu ngħidu l-uniku wieħed li kien fih single track, mhux double track, vol diri ma setgħux iqogħdu żewġ trains fejn xulxin biex niftehmu. Ir-raġuni kienet għaliex kien qiegħed għan niżla, ma kienx qiegħed fi livell l-art. Allura beżgħu li kif ikun xi rejn idej pereżempju ikun irid jieqaf. Ma kienx jieqaf kif suppost għax jiskidjaw fuq il-linji. Allura dak kien l-uniku wieħed. L-oħrajn kienu kollha double track, biex vol diri jistgħu jgħaddu żewġ trains wieħed ilar fuq pereżempju. Hawnhekk kienu spiss jintaqgħu Birkirkara. Wieħed kun nieżel jistenna li jħorġ jgħin mill-ħamrun, taka jitlaqgħu joħroġ biex jibqa' sejl li ħamrun. Imbagħad minn ħattart, ħattart kellna station ieħor partikolari, ma kienx wieħed mill-main stations biex ngħidlek. Meta kien joħroġ mill-istazzjon ta' ħattart kien jibqa' tiela dik li llum insejħula Old Railway Track. Imbagħad kien jgħaddi minn ġo speċi ta' cutting fil-blat biex jidħol lej l-istazzjon ta' Salvatur kien jgħidulu, dik li għarek jgħamma fa' Salvatur. Dana jgħi. Qoddim on the opposite side tal-Mount Carmel Hospital. Difatti għatem mis-siġar jgħem minn il-bridge għaddu karozzjoni fuqu. Imbagħad minn hemm kien joħroġ, dana kien jintuża normalment mill-impjegati u viżitaturi tal-isptar. Imbagħad minn hemmhekk kien jiġbed għal taħt ir-Rabat, taħt il-Saqqajja kien hemm stazzjon ieħor, istazzjon ta' notabbile kienu jsibuh, u sa 1900 hemmhekk kien l-aħħar kien it-terminus ieħor. Issa dak kien jiġbed għandha mill-ġemm tal-isptar. U jgħaddi qisu parallel mat-triq li minħażeb mhux tagħti għar-Rabat sakemm kien jiġi fl-istation. Issa fil-1900 tħaffret il-mina taħt l-imdina u stendew sa l-imtarfa. Issa l-estensjoni lejn l-imtarfa ħafna jattribuha għal l-isptar u l-barracks li kien hemm il-barrakka għawel fil-ċismaw l-imtarfa. Il-ferrovija kienet għamlet rivoluzzjoni f'dak li għandu x'jaqsam ma' vjaġġar, speċjalment it-tul tiegħu. Vjaġġ mill-belt għall-imdina bil-karozzin kien idum sejjer ma' 3 sigħat, prezz 8 xalini ta' dak iż-żmien. Bil-ferrovija il-vjaġġ tqassar għal 35 minuta, il-prezz kien ivarja bejn 10 soldi, biljett tal-ewwel klassi, u 3 soldi, tariffa tal-ħaddiema. Fil-bidu kienu jisiru 16 vjaġġ kuljum, 8 bil-belt lejn istazzjon tan-notabbile taħt is-Saqqajja u 8 lura. L-ewwel vjaġġ kien jitlaq minn notabbile fil-5:30 ta' filgħodu, l-aħħar vjaġġ ukoll minn notabbile kien jitlaq fis-7 u 12 minuta ta' flgħaxija. Lejn l-aħħar ta' żmienna l-iskeda nfirxet għal 14 vjaġġ mill-imdina lejn il-belt u viċi versa. Kull ma jmur in-nies kienu bdew jużaw dejjem aktar il-vapur tal-art biex imorru x-xogħol, biex imorru l-festi, biex iżuru l-qrabatom. Terġgħu tajt, ir-regolarità li kien u għad hemm fil-kalendarju tal-festi Maltin wassal għal skejta ta' vjaġġi regolari. Kulħadd kien jużaw, kulħadd kien ħadd ma n-nies li jmorru l-uffiċċju kollha kienu jużaw ħafna t-trejn. U kienet il-mezz biex tivvjaġġa kważi, għax basis ma kienx għaw. Ma kienx għaw fil-basis, allura il-tren kienet li titwur bi għaw. Il-ferrovija ta' Malta kien jużawa
kulħadd tu, ma kien hemm klassijiet tu, kien hemm klassi first u second u third tu. U jużawa, min jużawa hekk, kont ħallas differenti mill-xismu, ma kulħadd kien jużaw, kienet insomma, ma tafx ħaġa, kienet it was nice, you know, sort of thing to travel on and it was sweet. Biss niftakar oġġett li baqa għaw fil-memorja tiegħi qawwija huwa illi qabel ma titlaq mill-belt kien ikun hemm ġuvnott iktar tfajjel żgħir kien jiġi jixal bix-xema ġo kull wagon fejn kien hemm il-passiġġieri kien jiġi jixal il-fanal hemmhekk biex billi taddim il-mina mill-belt għal Furjana kien taddim quddiem il-Finixja jkun hemm id-dawl għall-passiġġieri li jkunu hemmhekk fil-waguni. Kienet tibqa' sejra għax ubgħod taġġa' tidħol daqsxi oħra fid-dlam. Il-mixiela tax-xema fil-waguni kienet tintuża fuq il-waguni kollha, għal il-wagun li kien jintuża biss mill-Gvernatur. Flokxemat, dan kellu id-dawl elettriku permezz ta' accumulators imqabdin ma' dynamo li kien jitħaddem b'ċinga imqabda ma' fus tar-roti tal-wagun. Fl-1900 iżda il-waguni kollha twarbu x-xemat u minn flok daħlu l-bozzot li kienu jixelu bil-batterji. Meta bdiet il-Ferrovija ta' Malta fl-1883 kienu nxtraw 3 magni ġodda fjamanti. Magħhom kienu nġiebu 7 waguni. Anki jekk minn sena l-sena il-ġar tal-passiġġieri kien baqa' jiżdied, l-ispejjeż kienu aktar mitħul u l-intrapriża bdiet titlef il-flus sakemm fl-1890 falliet kaġun ta' djun. Ftit qabel ma falliet kienet inxtrat ir-raba' magna. Kull magna ta' kizmin kienet twiet 1000 sterlina. Kif falliet u l-assi tal-Malta Railway kienu sar jibdew jinbijaw berkant, il-gvern lokali kien indaħal u ħa kollox fideħ. Bejn l-1890 u l-1892 il-gvern lokali għamel tajjeb għad-dejn tal-kumpanija, biddel il-linji kollha u għamel xogħlijiet ta' tisħiħ fuq l-infrastruttura. Fifrar tal-1892 is-servizz tal-ferrovija reġa' beda jitħaddem. Kienu nxtraw 2 magni oħra bi spiża ta' 2000 sterlina l waħda kif ukoll 17 il-vagun ġdid. L-10 magni li kien hawn Malta kellhom 3 sistemi differenti ta' kif kienu imqiegħda r-roti. Il-magni 1 sa 4 kellhom 6 roti. Magna 5 kellha 10 roti. Fil-waqt li magni 6 sa 10 kellhom 12 rota. Għall-Ferrovija ta' Malta l-passiġġieri kienu l-akbar għajn ta' tħul, kontrarju ta' pajjiżi oħra, il-vapur tal-art f'Malta ma kienx iġor merkanzija. L-aktar kellu kaxxa tal-azzar fuqu illi kienet isservi ta' kaxxa tal-ittri. Kien jimpustaw l-ittri kemm il-passiġġieri kif ukoll dak li jkun meta l-ferrovija tieqaf f'wieħed mill-istazzjonijiet. Kien hemm 3 nollijiet differenti għal fuq il-ferrovija. Solt għal kull mil vagun tal-ewwel klassi, sitħabiet għal kull mil vagun tat-tieni klassi, u nol speċjali għal ħaddiema li kienu jħallsu 2 soldi għal vjaġġ bejn il-belt u r-Rabat. Jiena sitħabiet u solt qatt ma rajthom dak iż-żmien, qatt ma rajthom. Imma jgħidu li kien irħis ħafna, kien hemm il-prezz tal-ħaddiema f'ċertu ħin kif jgħidu, hija l-prezz normali għall-passiġġieri. In-nollijiet kienu tassew irħas anki għal dak iż-żmien u jindikaw li l-gvern lokali kien iħares in il-ferrovija bħala komponent essenzjali għall-iżvilupp ekonomiku ta' Malta. Tantu hekk illi fl-inħawi fejn kienu jgħaddu l-linji tal-ferrovija, d-dlun kienu bdew jolew il-prezzijiet tal-art. Wieħed għalhekk kif hemm għala l-gvern kien lest li iwiżen din l-għodda illi xprunat tisħiħ ekonomiku lokali. Fuq il-karta il-ħsieb kien, anzi il-pjanti jekk kienu juru, illi s-servizz kellu jinferex lil hinn mill-linji bejn il-belt u l-imdina.
Originarjament kienem pjani li testenderuha li il-melliħa tru min ħattart għal-musta li il-melliħa. U mil-ħamlun jidir li li nħal-qorni u ħazzabuċa ħaġakun sejrisbal. U kienem manke pjan li jamlu ħada sejrawdex. Fl-ewwel x'isimhom mal fl-ewwel pjan li kien hemm. Kien hemm manke wieħed milli għamel għax kien hemm diversi li kellhom kif jgħidu għamlu pjanti u diskussjonijiet mal-gvern. U wieħed minnhom anke ried li jagħmel waħda sejra f'għawdex milli mġar sar-rabat. The train, il-ferrovija qatt ma kienet ta' good service għall-poplu ta' Malta. Għax, popolo ta' Malta, min juqot ta' Sliema, min juqot marxaxlok, min juqot, ma tistax il-train tmur marxaxlok, il-karozzini, kien hemm il-karozzini u karettuni. Flaqwa tagħha l-Ferrovija ta' Malta kellha 33 vagun tal-passiġġieri minn barra vaguni tal-ħaddiema li kienu miftuħin għall-elementi. Mhux il-magni kollha kienu jiġbdu l-istess ammont ta' vaguni. Il-magni wieħed sa tlieta kienu jiġbdu sa ħames vaguni. Magna erba kienet tiġbed sa ħames vaguni wkoll, u il-magni 5 sa 10 kienu jiġbdu bejn 10 u 12 vagun. Il-magni kollha tal-Ferrovija ta' Malta ġew ordnati u nbnew fl-Ingilterra għand Manning Wardle ta' Leeds, Bayer Peacock ta' Manchester u Black Houghton ta' Gateshead. Il-magni tal-Ferrovija ta' Malta kienu kemmxejn differenti minn dawk ta' pajjiżi oħra. L-unika ħaġa illi l-Ferroviji ta' Malta l-ilma ma kienux iġorruħ ġo tankwara fil-Ferrovija stess bħal-gamel, bħal-ġemel. Fil-ġnub għandek ġiċtankijiet. Rajt, li daw ġiċtankijiet kienu jkunu mimlijin bl-ilma u wara, wara l-gabina tal-driver ma kien iġo il-faham jon jamx kienu jgħadmu. Għarra dikja tiġġor kollox maħħa fi għanfisa. Ħafna drabi bejn vagunu ieħor wieħed kien isib fallakka biex minn fuqha kien jgħaddi l-kunduttur u għaddej minn vagun għal ieħor ħalli jara li kulħadd kellu l-biljett u jekk le, jew ibih biljett li min m'għandux inkella jirrapportah lill-pulizija. Konna ntilgħu fuq għall-trejn aħna jiena kelli xi 9 snin hu 8 snin. U kon għatta parti li t-telaw fuq, u nistaħbew biex ma nħalsux. Kon għat-tfal u, dar u, il-konduttur għatta parti jarana u jibqaddej. Ma insomma, dan affarijiet ta' tfal kienu. Ġeneralment, vagun ta' t-tielet klassi kien iġor bejn 24 u 28 persuna. Kienu joqogħdu bil-qiegħda fuq bank twil tal-injam imwaħħal mat-tul tal-vagun. Ħafna drabi, wieħed kien isib ukoll nies li kienu joqogħdu bil-wieqfa fil-vaguni, l-istess bħalma jiġrilhom il-ġurnata fuq ix-xarabanks. Sempliċi ħafna kienu. X'kellhom, qatt ma tajna fih inti tajna. Kien trejn żgħir. Dilpatri hemm un trenino, mhux patrejns li kienu fl-Ewropa. Di kienet trejn żgħir. Kont toqgħod bil-wieqfa, kont toqgħod bil-qiegħda. Bil-qiegħda ma se jkun hemm postu. Bat ma sa jintela, ikun kollu, ikollu toqgħod bil-wieqfa. Imma ma kienux, ma kienx jintela daqslek. L-istorja kienet kemmxejn differenti fuq vagun tal-ewwel klassi. Kien itwal u kien aktar spazzjuż. Il-bank kien tal-kewba u kellu il-kuxxini. Dak iż-żmien kienu jintrigbu biss mill-kapijiet ta' ċivil, negozjanti onja, benestanti, uffizzjali ta' servizzi Ingliżi. B'kuntrast kien hemm il-vagun tal-ħaddiema. Saqaf kellu iżda il-ġnub ma kellhomx twieqi. Kien miftuħ beraħ. Kien iġor 40 ruħ ippakkjati qishom sardin. Kull vjaġġ tal-vapur tal-art kellu r-ritwal tipiku tal-era vittorjana. It-tluq tat-tren mill-belt jew l-imtarfa kien akkumpanjat bid-daq tal-ampiena tal-idejn u b'suffara. Il-biljetti kienu jinxtraw minn gabina uffiċċju żgħir li kien jinsab f'kull stazzjon.
Kien normali wkoll li t-tren kien jieqaf f'nofs tat-triq sabiex itellaq in-nies bejn stazzjon u ieħor jew minn speċi ta' stages. Qabel kull stazzjon jew fil-ħawi fejn il-linji tal-ferrovija kienu jaqsmu triq jew trejqa ewlenija kien hemm guardhouse. Fija, kien dejjem ikun hemm raġel għassa. Xogħlu kien li jagħmel katina jew ġej għall-ferrovija ħalli ħadd ma jaqsar mill-linja. Kien ukoll xejjer bandiera bajda sabiex jagħti sinjal lis-sewwieq tat-tren illi seta' jibqa' għaddej. U tul il-kważi 50 sena li damet taħdem il-ferrovija hawn Malta qatt ma kien hemm xi inċidenti serji, frott ta' kemm ta' bil-ħaq kienet issir manutenzjoni tajba fuq il-linji u fuq l-infrastruttura. Fi kważi 50 sena kien hemm każ wieħed biss fejn kaġun ta' ħsara fuq il-linja, ferrovija kienet qabżet il-linja iżda ħadd ma kien weġġa. Ma jfissirx illi ma kienx hemm inċidenti li baqgħu jissemmew. Fostom meta inqatlu għad kbir ta' barrin nar 22 ta' Lulju tal-1923. Dak kien niżel it-train ta' 8 l-aħħar wieħed minn Rabat. In the meantime, kienu tela tilejn merħlaba rimmixat biex jaħdu għom fl-irċiset taħħom Santa Vendra, fejn kien xaq qadim, kien hemm il-sieset tal-barrin, kienu sejrin hemm. U daw il-xisimu maw il-gard li kien hemm mal-level crossing, kien diġa għamil ktajjen, biex kien jisaq xisimu, u dawna il-barrin musta z-zommu, baqgħu dieħlin fuq il-linja, kienu waslu hemm. Il-ferrovija baqa diħla ġan ufsum. U naturalment għatlet l-xmata minnu. Il-magna kienet għabżat il-linji. Ejwa, għabżat il-linji. Pero ma kienx hemm insomma bħala personella, bħala nies biex ngħidlek. Ma kienx hemm affarijiet gravi. Difatti, kienu damu kien is-sejjer żball. Kienu damu sa' fil-10 ta' bil-lejl biex ikklerjaw kollox, imbagħad telet magna oħra mill-ħamrun, għax il-magna l-oħra kienet barra mill-xismu, qed barra mir-rejls, u waslet il-passiġġieri dak il-ħin. Tul il-kważi 50 sena li l-vapur tal-art kien dam jaħdem il-qofol tiegħu f'pajjiżha kien intlaħaq fl-1926. Dik is-sena kienu minġarru aktar minn miljun u 600,000 passiġġier fi żmien meta l-popolazzjoni ta' Malta ma kienitx taqbeż 300,000 ruħ. Minkejja dan ftit tlixejn kien għamel suċċess kummerċjali kien f'idejn il-privat u anke meta kien għadda f'idejn il-gvern. Kienu biss f'16-il sena ta' ħidma fejn il-kumpanija għamlet lieħ. Sal-1931, meta spiċċa servizz, il-Malta Railway spiċċat b'dejn totali ta' kważi 40,000 lira, 93,000 euro. Illum ftit għandna f'daljiet ta' arkeoloġija industrijali ta' dan il-kapitlu ta' trasport pubbliku f'pajjiżna. Bħala binjiet tal-istazzjonijiet intatti, fa' tal-biss dak tal-Furjana, tal-Ħamrun, ta' Birkirkara, tan-Notabile u tal-Imtarfa. Vagun fadal wieħed biss f'Birkirkara, anki jekk l-istat tiegħu huwa merri ħafna u vandalizzat. Linji tal-ferrovija moħlin fl-art ma fadalx, dak li fadal huma mitluqin fuq xulxin fil-ġnien tal-istazzjon ta' Birkirkara. Minn 14 il-gard ħadd ma fadal xejn. Fadal biss xi sisin, embankments, bħal dak ta' ħattart u dak f'nofs il-kampanja bejn ħattart u r-Rabat. Għadhom magħna wkoll il-mini li tħaffru u tbaqnu fil-blat u fis-swar bħal dawk li mill-belt jagħtu għall-Furjana. Jew inkella dawk li jirfdu taħt is-saqqajja u jiżbukkaw taħt is-swar tal-imdina f'Riġel l-Imtarfa. Il-vapur tal-art beda jingħata l-ewwel daqqiet tal-mewt fl-1905 bil-miġja tat-tram illi kien jaqgħad il-belt mal-imsida u l-Ħamrun. Ftit wara, is-servizz tat-tram infirex lejn inħawi oħra bħal kottonera u ħażebbuġ illi qatt ma kienu moqdija bil-ferrovija. Il-firxa tat-tram u n-nollijiet fermorħos tiegħu
kienu daħlu doza qawwija ta' kompetizzjoni illi kargat ferm aktar meta fl-1904 f'Malta daħlet l-ewwel charabank, l-omnibus kif kienet tissejjaħ. Bħal nett il-vidu jiena naħseb li kien hemm żewġ affarijiet li waslu għal xismu. L-ewwel nett meta introduċew it-tram kien żball kbir li introduċew ħala wkoll. Meta kien hawn diġà il-ferrovija taħdem għalha. U l-raġuni l-oħra hija l-basis, l-introduzzjoni tal-basis. Għaliex it-tram between brackets dakka beda jaħdem fil 1905 wara ħafna wara li bdiet il-ferrovija. U spiċċa qabel il-ferrovija, spiċċa fil 1929, mentri il-ferrovija spiċċa fil 31 sentej wara. It-tram kien jaħdem minn fejn bib il-belt, saft it-tas snin ilu kien għatem il-bini tiegħu hemm, tal ritratti antiki jidher. Mill-belt kien jgħaddi mill-ħamru, tal-Knisja biex niftehmu St. Joseph Road, li kien jibqa' ġej għall-Birkirkara, imbagħad quddiem frak Diegu kien hemm siding li kienet tibqa' sejra lej ħall-Qormi u ħaż-Żebbuġ. U fil-bla tal-Bajda kien hemm siding ieħor li kien jixbet l-kottoniera, kien jmur sa Bormla. L-aħħar vjaġġ tal-ferrovija kien sar fit-31 ta' Marzu tal-1931. Il-vapur tal-art kien għamel kważi nof seklu tiela u niesel bejn il-kapitali tal-Qedem, l-Imdina, u dik ta' żminietna, il-Belt Valletta. Bħal missierietna, nagħmlu ħafna drabi bejn dawn l-bliet. Din id-darba iżda bil-karozzi tagħna. Ftit li xejn intebħu li kważi fl-istess toroq, fi żmien ieħor, kien jgħaddi wkoll mezz tat-trasporti li kien għodda ta' vjaġġar ewlenija għandna n-nit tagħna. F'darijiet ftit li xejn fadal. Ajr il-memori li ħallina. Album ritratti Lura Fiz-Zmien Pajjiż mod-ieħor Millina fil Tinħabbet miegħu bla ma trid U kemm nixtieq ara l-ftit Li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid Li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid Il-vapur tal-art. Forsi hemm xi ħadd minnkom ukoll illi xi darba rikeb fuqu bħalma rikbet dik il-persuna li se nitkellmu magħha fit-taqsima li biss. Margaret Borg sejra tlaqqana ma' din is-sinjura Marija Farrugia li rikbet il-ferrovija. Però ma' Marija mhux se nitkellmu biss dwar il-ferrovija, dwar meta rikbet il-ferrovija. Imma se nitkellmu dwar it-tifkiriet tagħha. Marija mara ta' 106 snin. Però dan kollu wara pawsa għar-riklami. Iqgħu magħna. Album ritratti Lura Fiz-Zmien Lura Fiz-Zmien Pajjiż mod-ieħor Millina fih Millina fih Tinħabbet miegħu bla ma trid U kemm nixtieq ara l-ftit Li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid Li jerġa' dak iż-żmien mill-ġdid